Art tal-Knisja ttieħdet mill-Gvern b'mod abbużiv biex jibni triq li tagħti aċċess għall-iskola l-ġdida ta' Marsa Scala. Fi protest ġudizzjarju, Knisja qalet li minn barra t-teħid b'mod abbużiv ta' medda ta' art ta' madwar 500 metru kwadru, il-kuntrattur skava ammont kbir ta' materjal u tefaw fuq art agrikola. U stmat li l-ħidma biex l-art agrikola titnaddaf mir-radam ta' madwar 25,000 euro. Minkejja diversi twessijiet biex jieqfu x-xogħlijiet baqgħu għaddejjin. Il-protest ġudizzjarju tressaq mid-delegat tal-Arċisqof għall-Proprjetà tal-Knisja Michel Tabone fil-konfront tal-Ministru tat-Trasport Ian Borg, il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo, Transport Malta, il-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada u l-kuntrattur tax-xogħlijiet Pensa Construction. Minn barra l-protest ġudizzjarju sar ukoll rapport lill-Pulizija sabiex tinvestiga l-każ. Il-protest kien iffirmat mill-Avukat Dominic Kassar. Il-bini fuq l-iskola ta' Marsa Scala ilu għaddej mill-2015 u issa ila aktar minn sena tard hekk kif l-iskola suppost kellha tilqa' l-ewwel studenti tagħha fil-bidu tas-sena skolastika li għaddiet f'Ottubru tal-2017.